Sinjuri, grazzi tal-li ġejtu hawnhekk illum u l-wara nofsinhar it-tajjeb lil kulħadd din il-konferenza tal-aħbarijiet illi se nkunu qegħdin nindirizzaw jiena flimkien mal-kollega tiegħi Amanda Spiteri Grech. Bernard Grech u min qiegħed jmexxih firdu partit. U minn firet partit m'għandu qatt ikun afdat bit-tmexxija ta' pajjiż għax jispiċċa biex jifret il-pajjiż. Kulħadd jaf illi Bernard Grech u wiċċ għan-nies tal-passat fil-Partit Nazzjonalista, dawk illi poġġew hemmhekk f'dik il-kariga biex ikunu jistgħu jibqgħu jmexxu huma. Qalu lil ta' qablu l-Adrian Delija u għalhekk Bernard Grech jekk jingħata l-fiduċja it-taqbida interna tal-Partit Nazzjonalista se ssir imbagħad it-taqbida tal-pajjiż. U jekk jiġri hekk inkunu qegħdin nirriskjaw l-istabbiltà politika illi tant hija importanti. Aħna pajjiżna kiseb l-istabbilità politika li permezz tagħha l-istabilità politika ħloqna l-ġid, dawwarna aktar l-ekonomija u mill-ġid li inħoloq qiegħed igawdi kulħadd. U fil-fatt meta kellna l-istabilità politika f'pajjiżna mar tajjeb il-pajjiż kollu. Jekk ikollok atmosfera fil-gvern, atmosfera ta' konflitt naturalment ibati il-pajjiż u niftakru episodju, perjodi fejn ma kienx hemm l-istabbiltà politika u kemm bata il-pajjiż f'dak il-perjodu. F'okkażjoni waħda wara l-oħra l-esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista kienu qegħdin jitqabdu f'xulxin minflok jaħdmu flimkien magħna għal ġid ta' pajjiżna anke fi żmien tal-pandemija u jien naf għaliex inkun il-Parlament narhom qudiemi klikek ta' deputati differenti, klikek li kienu għadhom u jibqu fil-Partit Nazzjonalista. U jekk lesti jagħmlu dan kollu lil min u fl-istess partit tagħhom imma ma jaqbilx magħhom bħal Adrian Delija, allura aħseb wara x'jistgħu jagħmlu lil min ma jaqbilx magħhom. U għalhekk aħna qed ngħidu li m'għandhomx jingħataw iċ-ċans biex jifirdu lill-pajjiż. Diġà firdu lill-partit, però m'għandhomx jingħataw l-opportunità illi jifirdu lill-pajjiż. Għax hekk jifirdu lill-pajjiż ibagħtu n-nies, ibagħtu iċ-ċittadini ta' dan il-pajjiż. Fis-26 ta' Marzu illi ġej irridu nażlu immorrux lura għall-żmien ta' l-instabbiltà politika jew inkella għal żmien ta' stabbiltà politika ta' gvern illi huwa sod u stabbli immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela illi qiegħed jippreżenta viżjoni imġedda quddiem il-poplu Malti. L-instabbiltà fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista saħansitra spikkat anke fi żmien tal-pandemija meta kulħadd suppost kien qiegħed jaħdem flimkien biex Malta toħroġ minn dawn il-problemi li ħolqot il-pandemija, il-Partit Nazzjonalista kien medi f'konflitt intern. Ivvinta ġlieda ħolqu konflitt illi għadu hemm. U allura jiena nistaqsi ma timmaġinaw il dan nies jmexxu l-pajjiż dak kontra dak kontra l-ieħor u dawk jgħidu mod u dawk jgħidu mod ieħor u kulħadd jiġbed ħabel differenti u ma jiġbdux il-ħabel illi għandna bżonn niġbdu flimkien għal pajjiż. Dawn rajna l-bieraħ stess it-tħabbira tal-elezzjoni il-ħadd l-għada l-ewwel ġurnata sħiħa tal-kampanja elettorali nsiru nafu illi 4 deputati tal-Partit Nazzjonalista abbandunaw il-partit ta' Bernard Grech. U din hija riflessjoni allura tal-istat li jinsab fih dan il-partit li fl-ewwel
sigħat ta' din il-kampanja elettorali tilef 4 esponenti tal-Partit Nazzjonalista, tilef 4 esponenti li kienu fix-shadow cabinet u saħansitra llum waqt li qed nitkellmu anke l-istess Partit Nazzjonalista fuq il-proposti tal-ekonomija m'għandux shadow minister tal-ekonomija, m'għandu l-ħadd illi jista' jitkellem fil-Partit Nazzjonalista fuq l-ekonomija. L-ewwel kienu 3 deputati illi qalu illi ma kinux sejrin jikkontestaw, dawn huma 3 deputati li nafu li kienu jappoġġjaw l-ex kap tal-oppożizzjoni lil Adrian Delija, imbagħad smajna l-deputat Claudio Grech, shadow minister tal-ekonomija, illi ma kienx se jikkontesta. Dan ġurnata wara u jien smajtu b'udnejja u rajtu bajnejja, illi kien qal li se jkun mela l-ħadd filgħaxija qal illi se jkun kandidat fuq l-ewwel distrett. It-tnejn filgħaxija milli għedna m'hemm xejn u Claudio Grech żdied mal-lista ta' dawk id-deputati illi abbandunaw lil Bernard Grech fl-ewwel 24 siegħa ta' din il-kampanja elettorali. U m'hemmx dubju illi t-tluq ta' dawn id-deputati mill-partit u sinjal ieħor illi l-klikka li poġġiet il-Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista għada dik il-klikka illi tibqa' tiddetta l-aġenda tal-oppożizzjoni u ta' kif jmexxi Bernard Grech. L-attitudini ta' dawn il-ftit nies, ta' dawn il-pon nies illi jmexxu lil Bernard Grech qed tagħmilha diffiċli għal-nazzjonalisti stess. Allura il-mistoqsija toħroġ waħda jekk ma taqbilx ma dawn il-ftit nies illi jmexxu lil Bernard Grech m'għandekx postok fil-Partit Nazzjonalista. Aħseb wara dawn jekk ikunu fdati fit-tmexxija tal-gvern. Bernard Grech u dawk illi poġġew hemm firdu partit. Bil-vot tagħna bħala poplu Malti nistgħu nżommuhom milli jifirdu il-pajjiż. Għalhekk aħna il-messaġġ tagħna huwa ewlien, il-messaġġ ta' Malta flimkien. Għaliex aħna ilna snin naħdmu bħala tim wieħed, tim Malta, fejn kulħadd jista' jikkontribwixxi, fejn kulħadd jista' jagħti dak li jaf, fejn kulħadd jista' jiġbed ħabel wieħed għal ġid ta' pajjiżna. Xu liedna ma jixirqilhomx pajjiż mifrud u liedna jixirqilhom viżjoni politika illi se tkun qed twassal biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom, biex ikollna pajjiż isbaħ u aħjar, biex pajjiżna għada ikun aħjar millum. U dan nistgħu nagħmluh jekk inkunu maqudin, jekk inkunu flimkien biex naħdmu għal pajjiżna. Nħalli fidejn il-kollega Amanda Spiteri Grech. Grazzi Glenn, u propju ħankompli nallaċċja ma dak li qal il-kollega tiegħi. Forsi wieħed jgħidlek il-Partit Nazzjonalista, l-firda tal-Partit Nazzjonalista biċċa tagħhom. Però mhux meta fi ftit tal-jiem oħra pajjiżna se jkun qed jagħżel. Din il-firda ħatkun tfisser u ħanpoġġu fir-riskju il-kisbiet kollha illi pajjiżna wetta f'dan l-aħħar snin. Fost oħrajn, spikkaw għal mod kif dejjem infirdu quddiem ir-riformi soċjali. Hekk kienu u hekk baqgħu, speċjalment taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. Biżżejjed naraw x'għamlu fuq ir-riforma tal-liġi tal-kannabis. Fl-aħħar xhur tant infirdu bejniethom illi l-kap tagħhom stess spiċċa ivvota kontra dak illi qal illi propona hu. Timmaġinaw din it-tip ta' tmexxija fit-tmum tal-pajjiż kif tista' tmexxi pajjiżek. Il-Partit Nazzjonalista huwa partit ankrat mal-passat. L-argument u l-politika li qed jaddottaw illum jibbażaw fuq prinċipji illi ġew qabel l-2013. Għax illum l-istess bħal qabel infiret quddiem ir-riformi soċjali. Il-Partit Nazzjonalista inqasam meta ġie biex jiddeċiedi dwar id-divorzju. U mhux biss. Ħanoħodkom ftit lura fl-2014 meta l-Partit Nazzjonalista astjena fuq id-dritt tal-Unjoni Ċivili. Aħna għax konna maqudin daħħalna drittijiet ġodda. Astjena għax kien maqsum
Propju aħna għax konna maqudin morna mill-iħnet ħdimna fl-imkien għal protezzjoni u d-drittijiet fl-oqsma tal-ugwaljanza. U propju Malta l-aqwa fl-Ewropa u tat eżempju għal stati Ewropej oħra fl-oqsma tal-ugwaljanza. Meta mbagħad ġejna għal-liġi ta' żwieġ indaqs rġajna. Il-Partit Nazzjonalista mhux maqut. U aħna għax konna maqudin tajna ċans lil kulħadd jgħix ħajtu. Anke meta ġejna r-ratifika tal-Konvenzjoni ta' Istanbul li kellha x'taqsam maħsuba biex tissaħħaħ il-liġi dwar il-vjolenza domestika u koll il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru. Il-Partit Nazzjonalista nqasam u ma votax fl-imkien. Aħna għax maqudin ipproteġejna lil vulnerabbli. U għal daqstant naraw illi kif meta tkun maqut inti tikseb, inti tibdel u inti timplementa. Meta tkun mifrud ma tmexxix pajjiż. Għal daqstant firdu partit, tħallihomx jifirdu pajjiż. Nirringrazzjakom.